Din l-operazzjoni fil-fatt għadha għaddejja u anki biex nifmu aktar il-ħidma li qed issir f'dawn il-ħinijiet fil-għaxija se ninaqdu minnu fih b'mod dirett mal-kollega tagħna Kimberly Portelli li qiegħda appuntu fuq il-post propju fil-qasam industrijali ta' Kordin biex anki ta' ġurnana. Kimberly nsellimlek, Kimberly fidejk. Nsellimlek Anton kif qed propju tajjeb inti bħalissa għaddejja operazzjoni delikata kif qed jippruvaw isalvaw persuna li tinsab maqbuda taħt it-tifrik fiż-żona industrijali ta' Kordin. Persuna li hu maħsub li użażuh ta' 20 sena dan wara li dalgħodu ġew salvati 5 persuni minn taħt it-tifrik bħalissa jinsabu l-Isptar Mater Dei għall-kura meħtieġa. Proprju miegħi bħalissa hawn id-direttur tal-Protezzjoni Ċivili, is-Sur Peter Paul Colero. Forsi tista' tispjegalna aktar fid-dettall bħalissa l-operazzjoni x'tinvolvi. Palissa tisir dak li jgħidulu selective debris removal, ġifiri fil-veru sens tal-kelma ġabla, bicċa bicċa edha titneħħa biex inkunu nistaw insibu l-vitma li hemm taħt it-tifrik. U b'kuntrast għal din l-operazzjoni, l-operazzjoni ta' Dolodu fejn ġew salvati 5 persuni, x'hemm differenti bejn din u bejn dik? Meta waslu l-nistana kien hemm 4 nies li kienu merdumin, kien hemm persuna li kienet qiegħda toħroġ minn ġod tifrik. Però li ġara kien li l-persuna nixxila toħroġ waħedha. Sakemm hija l-barra. L-erba l-oħra kienu qegħdin mirdumin imma b'mod li jidru u allura kienet iktar qisu rescue ta' malaj kemm jista' jkun malaj biex noħorġuhom minn taħt il-periklu li kien hemm. U il-pass li jmiss, jiġifieri ġara darba li jiġi salvat dan il-ġuvni. X'inhu x'tinvolvi l-ħidma tal-membri tal-Protezzjoni Ċivili? Sa kif nixxina lokalizzaw il-persuna flimkien mal-medical team u flimkien mal-pulizija wara jinħareġ. Mbagħad wara ngħaddu s-sajt biex tkompli l-investigazzjoni u l-inkjesti li jkun hemm. Grazzi ħafna. Grazzi ħafna Anton, dak kien kollox minn naħa tiegħi, lura l-linja lek.